Il-ġimgħa wara nofsinhar tħaħen kbar deru minn diversi partijiet f'Malta. Dawn it-tħaħen kienu kkawżati minn nirien qawwija li ħakmu wieħed miċ-ċentri tat-tadam fl-inhawi tan-Naxxar. Kienu żewġ trailers li fuqhom jitpoġġew il-kaxxi tat-tadam li ħadu n-nar. F'dan iċ-ċentru jiġi kkultivat tadam li wara jittieħed fil-fabbrika tat-tadam f'Għawdex. B'xorti tajba jidher li t-tadam ma nqeritx. Ħadd ma weġġa hekk kif il-ħaddiema li jaħdmu f'dan iċ-ċentru ma kinux hemm fil-ħin il-post inħakem minn nirien. Fuq il-post waslet il-pulizija u membri tal-protezzjoni ċivili li min-naħa tagħhom ikkontrollaw in-nirien fi ftit ħin. Sa dan it-tant f'każ separat il-ġimgħa fil-ghodu nirien ħakmu residenza fi Triq Qalet fuq il-Għajn. In-nirien kienu kkawżati wara li l-friġġ għal xi raġuni ħadet in-nar. B'xorti tajba ħadd ma weġġa hekk kif fid-dar ma kien hemm ħadd. Anke f'dan il-każ fuq il-post waslu l-membri tal-protezzjoni ċivili li fi ftit tal-ħin ikkontrollaw in-nirien.